Il-Rumen li nqatel b'daqqa sekina f'paċi vil f'Diċembru li għadda kien implikat fi pjan biex tinħataf il-mara tal-eks futboler David Beckham, Victoria Beckham. Dan ħareġ fil-qorti kif komplit il-kompilazzjoni kontra tlet irġiel akkużati bil-qtil ta' Josef Rivas, li l-kolet iwiġbu mhux muxħatja u qed jgħidu li qatluh fatt biex jipproteġu lilhom infushom. Rivas għal 28 daqqa f'żewġ minuti, f'dak li l-prosekuturi qed isejħu bħala argument fuq il-prostituzzjoni. Tlet rumeni li jiġu minn xulxin fosthom żewġ wa għet ikunu bil-qtil tijaw. Fil-qorti ħareċ kif Rivas kellu diversi akkużi serji fil rekord kriminali tijaw. U difiza għet n-sist li jiexet l-ispettur Brian Xwireb li zvela dettali dwar il-passat kriminali ta' Rivas. Fil-fat jirriżulta li l n nifsu kien instabħati ta' qtil u kien ħarab mil-kussodja tal pulizija Tant li kien ħareċ mandat ta' rest Ewropew fil-konfrontijaw. il pulizija skoċiza za ukoll u investigat operazzjoni li involvet l-vitma biex tiġi maħtufa Viktoria Beckem bl-intenzjon li somma ta' 7 miljon euro għalija. Il-qorti mis-senjat id fuq il-libertà provizorja tal-akkużati fis seduta li jmiss f'Ottubru.